Min idea sempliċi ta' grupp ta' ħbieb passjoni għal motorsport, illum il-ġurnata Zabbar Autofest stabbilixxa ruħu bħala wieħed mill-aktar avvenimenti popolari fil-kalendarju tal-motorsport f'Malta. L-edizzjoni ta' din is-sena reġgħet attirat numru sabiħ ta' viżitaturi u dilettanti tal-vetturi li nataw l-opportunità jammiraw wirja estensiva ta' karozzi klassiċi, supercars, muturi u vetturi modifikati. Matul is-snin dan l-avveniment mhux biss evolva, iżda wkoll laqqat il-komunità tal-motorsport għal kawża nobbli. Il-ħadd filgħodu l-pubbliku seta' jara mill-qrib madwar 400 vettura ta' kull tipu epoka. Kumment lil One News, wieħed mill-organizzaturi tal-avveniment Kyle Magro sostna li kull edizzjoni ġib magħha sfidi ġodda, iżda wkoll aktar determinazzjoni biex ikomplu jtejbu jkabru avveniment li llum sar parti integrali mill-identità ta' Zabbar. Prattikament bdejna minn attività li kienet ħafna iżgħar minn dik li llum, fuq kellna madwar 80 karozza u llum qegħdin madwar 400 karozza hawnhekk waħda mill-itwal toroq li hawn ġewwa Zabbar. Ħari ta' din l-attività dejjem kien li nġabru fondi għal kawżi ġusti, din is-sena l-fondi jmorru għal Puttinu Cares.